Wara li aktar kmieni din il-ġimgħa l-kumpanija China Power Investment Corporation impenjat ruħha li tkun is-sieħeb strateġiku tal-Enemalta biex din il-korporazzjoni tħassar parti mid-dejn li għandha u tqum fuq saqajja, Simon Busuttil ikompli jwaddab id-dubji fuq dan il-ftehim. Id-dettalji għadna ma nafuhomx. Alla jbierek, iċ-Ċina taf, l-Unjoni Ewropea taf, imma l-poplu Malti ma jafx. Il-Kap tal-oppozizzjoni għal dan waqt laqgħa ta' dialogu fis-Sannat Għawdex fejn għal darb'oħra wera kemm huwa iżolat minn dak li qed jiġri f'pajjiżna u li l-kritika tiegħu qed tkun ibbażata fuq in-negattività, dubji u biża'. Minflok japprezza l-inizzjattivi tal-gvern favur investiment u l-ħolqien tal-impjiegi lejn pajjiżna huwa bbaża d-diskors tiegħu fuq diversi mistoqsijiet li jqanqlu d-dubju. Mingħajr sejħa pubblika ta' xejn, jiġi il-Prim Ministru jgħid jien iddeċidejt li nbih lil dik il-kumpanija. X'interessem li tbih lil dik il-kumpanija? Bliema kundizzjonijiet se tbih lil dik il-kumpanija? Lil min eżattament? Kemm se tbihlu? Għal kemm se tbih? Dan meta l-gvern diġà ddikjara li b'dan il-ftehim l-Enemalta se jirnexxiela tnaqqas id-dejn li akkumulat matul is-snin u li bisħubija mal-kumpanija Ċiniża il-ħaddiema ser ikunu f'pożizzjoni aħjar biex jassiguraw l-impjiegi tagħhom. Intant fi stqarrija l-Partit Laburista qal li Simon Busuttil qed ikompli jiżola ruħu u qed jaqbad argumenti li ma jitwemmnux dwar il-Memorandum of Understanding li pajjiżna ffirma maċ-Ċina b'investiment fl-Enemalta. Kif Filwaqt l-Unjoni Ewropea stess qed tfittex li jkollha ftehim u l-aħjar relazzjonijiet maċ-Ċina. Il-Partit Laburista kompla jgħid li Simon Busuttil qed jixħed dubji fuq jekk pajjiżna għandux ikollu l-aħjar relazzjonijiet mat-tieni l-akbar ekonomija fid-dinja u li kulħadd qed ifittex li jiġbed investiment minn dan il-pajjiż. Fl-istess ħin li din il-ġimgħa fiċ-Ċina kien hemm il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat kien hemm ukoll Prim Ministri oħra minn pajjiżi Ewropej u l-kapijiet eżekuttivi tal-ikbar kumpaniji mid-dinja kollha. Il-Partit Laburista qal ukoll kif Simon Busuttil huwa kontra ftehim li se jġib lill-Enemalta fuq sisin sodi kontra l-ħolqien tal-impjiegi u kontra l-investiment barrani lejn Malta. Kull ġurnata li tgħaddi Simon Busuttil jiżola dejjem aktar ruħu bin-negattività tiżdied tiegħu.